fost il-seba mistednin li għanna l-lum, għanna l-avukat David Farrugia Sakk, avukat Zazuh. U għet nimmaġina li inti t-tmiss ma dal-proċess kollu li t-kelma dwaru għanna kontinuament. Iva, jena, l-ewwel raġuni naħseb ewlenija li jena tħalt fil-politika hija biex ma nibqax nagħmel kritik u biex ikoll li okkażjoni li dak li ngħid hemm fora aktar akbar ta' nies li jisimgħu. Jiena naqbel li l-perċezzjoni tan-nies hija dik li attinti, illi l-fiduċa hija miżera lejn l-istituzzjoni kollha tal-ġustizzja. Però ir-raġuni hija li fil-verità dan mhux tort la tal-Ministru tal-Ġustizzja, la tal-imħalfin, la tal-Maġistrati, tal-Avukati. It-tort huwa illi min qiegħed jamministra u awtomatikament alla volja l-ġudikatura mhijiex parti tal-amministrazzjoni, però aħna kif qal Dr. Mallia, aħna reattivi, maħniex proattivi. Ħanibda billi ngħid x'naħseb illi huma soluzzjonijiet. Ħadgost ħafna nisma' l-Ministru Sajt illi qal illi ħatibda l-proċedura u tiġa bdiet f'xi postijiet partikolari tal-iskanning tal-proċess. Fl-era moderna tal-lum, dan din hija xi ħaġa li ilha ssir. Jiena speċjalizzat fil-kamp l-aktar ċivili u kummerċjali. L-MFSA ilhom ħadnu dan il-prinċipju fejn inti l-affarijiet huma kollha online jiġu skanjat u inti at the push of a button tista' taqbad u tidħol u tara kumpanija minn huma diretturi minn huma shareholders x'dokumenti daħlu minn tal-inqas 10 12-il sen ilu. Tajjeb, din hija xi ħaġa li bżonn juża u nagħti proset il-Ministru illa għaliex din hija xi ħaġa li missa ilha daħlet u grazzi tal-Alla issa ħatibda tidħol. Però ħammorru għal naqra soluzzjonijiet tangibbli. Ovvjament, ħadd ma jista' jifhem kif inti jista' jkollok il-kawżi sommarji, ġifieri il-kawżi kif spjega Dr. Mallia li huma komunament parlando l-kawżi żgħar, tajjeb. Fejn inti għandek lista ta' 70 kawża illi kollha msejħin għad-disa ta' filgħodu. Huwa umanament impossibbli, naturalment ma tagħmel l-ebda sens. Però għajna nippersistu f'din is-sistema. Ma din għandna kultura fiha ta' anke l-isptar pereżempju. Kulħadd ikun imsejjaħ fit-8 ta' filgħodu. Ħana jgħidu hekk. Ma jarak fl-offsinar. Mhux ta' komfort. Mhux ta' komfort. Aħna li rridu. L-affarijiet dipartiment ta' gvern. Irridu nsibu sistemi ta' kif din il-ħaġa issolvija. Status. Din il-ħaġa issolvija billi taqbad u tajt. Isma' jiena ma tistax tagħmel limit ta' kawżi għax ma tafx ir-reati li jidħlu, però tista' taqbad u tajt. Isma' jiena ħanipprova sistema fejn naqsam il-ġurnata f'żewġ sessjonijiet. L-ewwel sessjoni mid-disa sal-11, it-tieni sessjoni mill-11 u nofs sa sija u nofs. Almenu inti għandek l-ewwel 30 ruħ sejjaħtilhom fid-disa u forsi nies oħra sejjaħtilhom fil-11 u nofs. Dak li jkun almenu ħajara ftit ta' miglioramenti. Inti għandek is-sistema tal-bomb, il-bombskers. Dawn huma affarijiet li din idhomu l-qrati tagħna, tajjeb, bombske. Bombske, sfortunatament, il-raġuni hija li bniedem ma jridx li l-kawża tiegħu tinstema, u allura dan jagħmel telefonata anonima sabiex il-kawża ma tinstemax. Meta l-qrati jaqbdu u l-kawżi kollha tal-ġurnata jaqbdu iħassruhom u kollox differit, qegħdin nagħtu l-għar messaġġ li nistgħu nagħtu. Jeħtieġ sforz kollettiv illi meta jkun hemm bombske, kulħadd jistenna barra, kulħadd imur jieħu kafe, x'in il-problema tkun solvuta, però nerġgħu nkomplu. Illi jekk inti il-kawżi ma jitħassrux u jibqgħu għaddejn is-sessjonijiet, awtomatikament hemmhekk jista' jgħid il-każ li ma jibqgħux ikunu daqshekk frekwenti. Ħaġa oħra, l-qorti sfortunatament il-mekkaniżmu tiegħu m'għandniex il-mezzi hemm bżonn ta' aktar investiment fis-sistema tagħna. Qabel aħna għamilna għaddejna minn fażi fejn ikun hemm is-sistema tal-master. Il-pubbliku mhux se jifhem dak li qegħdin ngħidu, però inti trid sistema fejn il-kawżi jinstemgħu ċertu faċilità. Biex il-kawżi jinstemgħu ċertu faċilità, dawk il-kawżi li huma ngħidulhom aħna run of the mill, ġifieri pjuttost sempliċi, l-imħallef ħafna drabi qiegħed juża l-assistenti ġudizzjari jew periti legali. Is-sistema ta' periti legali fejn imħallef għandu fiduċa f'avukat, għax ħafna drabi jkun avukat, biex
jiġbor il-provi, jew anke addirittura jista' xi drabi jisma' xhieda, dik hija sistema illi tgħin. Però hemm bżonn illi kull ġudikant, speċjalment l-imħalfin, ikollhom nies illi huma disantu magħhom bħal ma jiġi barra minn Malta l-imħalfin għandhom numru ta' avukati kwalifikati u speċjalizzati fil-kamp illi jgħinuhom fl-istħarriġ u fil-riċerka opportuna. Din Malta hija bżonn juża illi dawn is-sistemi jidħlu illa għaliex hemm bżonnhom u d-domin jinqata billi tinvesti. Jekk tinvesti fis-sistema, qegħdin jaħdmu u dan huwa punt relattiv li xtaqt nagħmlu. Il-qorti kieku għandha bżonn iktar avukati jaħdmu fl-amministrazzjoni għax ovvjament huma speċjalizzati, però meta inti għandek student għadu kemm igradwa, jiġifieri ħareġ bħal avukat u jista' jmur jaħdem il-Malta Financial Services Authority jew f'dipartimenti oħra governattivi. Il-qorti huwa b'kull rispett l-inqas wieħed attraenti. David, żewġ minuti għax daqshekk għandi ħin biex nibdew nagħlu. X'ta' wkoll tajjeb? Jiena naħseb illi l-ġudikatura u l-avukatura jafu kif tkellimna x'inhu ma' dawn il-problemi. Hemm bżonn u ħadd gost ħafna nisma' l-Ministru sajt mal-ewwel identifika ħaġa li nemmen ħafna fiha. L-scanning tal-proċessi illi daw l-affarijiet nibdew natwahom mingħajr aktar domin. Ovvjament, id-domin hija l-problema ewlenija. Jekk inti ħataqta id-domin li hemm biex jinstemaw il-kawżi, ma toqgħodx tġib nies darba tnejt li ta' meta f'darba jistgħu jagħmlu x-xogħol li hemm bżonn, jistgħu jagħtu x-xhieda tagħhom, jistgħu jlestu. Jekk aħna nindirizzaw il-problema tad-domin, naħseb li jekk inkunu hawnhekk sen oħra jew sentejn oħra ħalli nagħtu time frame biex tara l-effetti u nindirizzaw serjament il-problema tad-domin, naħseb li ħafna mill-gar tal-pubbliku ġustifikat ħajonqos ħafna.